Bħala fondazzjoni noffru numru ta' servizzi fejn jirrigwardaw persuni li jkollhom bżonn l-għajnuna dawk li jkunu qed isofru mill-vizzju tal-logħob eċċessiv. Fosthom għandna il-helpline li hija il-1777 u kif ukoll teżisti l-formula tal-barring fejn wieħed jista' jillimita ruħu milli jaċċessa postijiet fejn isir il-logħob bħal pereżempju casinos u gaming parlors. Bħala fondazzjoni wkoll aħna dejjem naraw li insaħħu il-relazzjonijiet tagħna ma' dawk il-kumpaniji tal-gaming illi għandhom livelli għoljin ta' protezzjoni u ta' għajnuna lil plejers tagħhom hija xi ħaġa importanti ħafna. Aħna nemmnu fissieħ li l-logħob għandu jkun sempliċement outlet biex wieħed jirrekrea ruħu u biex jinteraġixxi soċjalment. Fejn tibda ssir problema, allura hemmhekk wieħed irid ifittex l-għajnuniet li semmejtilkom iktar kmieni.